Insab l-Aeroport Internazzjonali ta' Malta kif qed taraw warajja wexxir ta' nies kulħadd entużjast jistenna l-wasla ta' ċkejkna Gaja Kawkil. One News tkellem ma' n-nannit ta' Gaja xi qraba u ħbieb li kienu qed jistennewha ta' sallura f'pajjiżna. Kont sammut. Bil-ħas ħażin li betajtini, di tajjatli, għax dejt niġri minn kamra l-oħra, għax ma flaħċ narhom il-riżultati fl-aħħar. Sejt ħafna ver, eċċitata ħafna kont, laqas nafx ġara, ma nafx ġara. Mbagħad illum reġgħu għamlu qatt narah tranquilla, kwieta. Malta kollha ferħana, għaw in-nies barranin u l-aħħar ma tiġux il-kuġina. Nidra proset, inħobba kemm is-sajnik. Biex nissupportaw il-ħabiba tagħna għax vera ħaqqa. U nħossuna proud ħafna biha u għamlet il-Malta vera she made history. Maż-żiera ta' Gaja fl-ajruport il-folla preżenti nfexxet f'kantu ċabċib. Minkejja l-vjaġġ twin mill-Ukraina sa Malta, iċkejkna Gaja kienet ferħana immens u deret emozzjonata għal mod kif laqgħa dawk preżenti. U x'taħseb dwar l-esperjenza li ħajkollha f'Mejju li ġej meta se tkun qed tkanta bħala mistiedna speċjali fil-Eurovision Song Contest? Qatt ma kont stennejt għax is-sena fl-aħħar jkun hemm palk kbir bħalu. Ferħana ħafna, ovvjament, għax ħaniltaq ma' kantanti ikbar minni. Iva. U biħsibek titfa' xi kanzunetta meta inti talaq 16-il sena tkun tista' tieħu sehem fil-Eurovision tal-kbar. Iva, nixtieq. Sa dan it-tant qed inżarb li flimkien ma metmuxu u ġilina t-tart għenu l-Gaja fil-kitba tal-kanzunetta, kellimna dwar l-esperjenza fi Kiev u x'ħass meta tħabbar ir-riżultat. Fer emozzjoni kbira u ġifieri sodisfazzjon kbir li ġibna dan ir-riżultat prestiġjuż għal Malta u dan u r-regal tagħna għall-poplu Malti fil-verità. Intant is-segretarju parlamentari għall-kultura José Herrera ha sammana l-feħ ta' dan il-mument. Sarment inħassejt fid-dover bħala responsabbli għall-kultura li niġi hawnhekk kienha fl-airport. Biex niċċelebra magħha u biex nilqaha ġejja. Ħadd piċir ukoll bl-attentenza numeruża tal-Maltin li ġew hawnhekk biex juru l-apprezzament tagħhom u s-support tagħhom lejn l-istar Maltija. Il-Junior Eurovision Song Contest tas-sena d-dieħla mistenni jsir f'Malta.